Ġimni dil-pjan ta' azzjoni strateġika nazzjonali ta' Malta għall-edukazzjoni avvanzata u ola sal-2030. Fl-2022, l-Awtorità l-Edukazzjoni Avvanzata u ola kienet nediet din l-istrateġija għal konsultazzjoni pubblika u issa se timxi id fit mal-Istrateġija Nazzjonali għall-Edukazzjoni li tħabbret f'Mejju li għadda. Kienet il-kap eżekuttiv tal-istess awtorità, Rosen Kuxkieri, li ħabbret il-punti ewlenin ta' x'tiġbor fija din l-istrateġija kruċjali waqt li f'kummenti ma' News spjegat l-importanza ta' dan id-dokument. Miri ta' kwalità, miri li juħu lil kulħadd, miri ta' edukazzjoni li tista' tintlaħaq minn kulħadd, imma l-importanza l-kwalità u l-aċċessibilità li kull bniedem, kull studenta x'inhi l-età, x'inhi l-livell ekonomiku, ikun jistgħu jekk jixtiequ jkomplu jistudjaw. Ma importax ikkux kwalifika full jew awards, ma importax. Mek bniedem għandu xewqa li jkompli fl-istudji tiegħu għandu kull okkażjoni. Il-Ministru responsabbli mill-Edukazzjoni, Clifton Grima, saħaq kif il-Gvern u impenjat li jkompli jaħdem biex jipprovdi aċċess għall-edukazzjoni ta' kwalità li tkun disponibbli għal kulħadd. Dan is-settur partikolari tal-edukazzjoni huwa kruċjali sabiex pajjiżna jibqa' jattira aktar istituzzjonijiet ta' kwalità, sabiex pajjiżna jibqa' joffri aktar opportunitajiet lill-istudenti, opportunitajiet li huma ta' kwalità u jħarsu lejn taħriġ kontinwu lejn kwalifiċi anka ġodda li lan tagħhom huwa li jkun wieħed ta' livell għoli li jiġi trasmess propju f'dik li hija kontribut iktar b'saħħtu lejn is-soċjetà tagħna. Il-Ministru tenna kif meta jkollok edukazzjoni aktar ekwa u ogħla tiżgura li kulħadd irrispettivament mill-fatturi soċjoekonomiċi jkollu opportunità ugwali għall-edukazzjoni li twasslu biex jirnexxi kemm personalment kif ukoll fuq il-livell nazzjonali. U konkluda billi qal li l-edukazzjoni ta' kwalità ogħla isservi biex tkompli tagħmel lis-soċjetà moderna tagħna aktar rikka b'diversi modi.